Jiena fejn twelidt. Jien twelidt Malta. Int fejn twelidt għali? Jien twelidt il-Libja. Jien twelidt l-Ukrajna. Int fejn twelidt Ela? Jien twelidt il-Ġermanja. Jien twelidt is-Serbja. Int fejn twelidt Abeni? Jien twelidt in-Niġerja. Inti fejn twelidt? Jiena kemm għandi żmien? Jien għandi 6 snin. Int kemm għandek żmien? Jien għandi 7 snin. Jien għandi 8 snin. Int kemm għandek żmien? Jien għandi 9 snin. Jien għandi 10 snin. Int kemm għandek żmien? Jien għandi 11 sena. Inti kemm għandek żmien? Saħħa u grazzi.